Fit-tmiem din il-ġimgħa se tittella l-fiera I Choose li se tgħin studenti li għadhom kif temmew l-edukazzjoni sekondarja jażlu liema suġġetti se jispeċjalizzaw fihom u jkomplu bit-traġitt edukattiv tagħhom. Il-fiera qed issir f'lukanda ewlenija fil-Furjana u dawn l-istudenti u l-ġenituri se jiltaqgħu ma' rappreżentanti minn skejjel post-sekondarji li se jagħtu informazzjoni u appoġġ. L-istituzzjonijiet post-sekondarji li se jkunu preżenti jinkludu l-MCAST, l-Università u anke l-Istitut tal-Istudji Turistiċi fost l-oħrajn. Se jkun hemm ukoll taħdidiet informattivi għaddejjin matul il-jumejn illi se jingħataw minn kelliema minn setturi differenti ta' xogħol. U allura jekk anke minn dak li jkun indeċiż u forsi ma jagħtadu bejn ħaltejn dan huwa l-post fejn ħassib il-esibituri differenti, tkun jkollok iċ-ċans li tieqaf, tiddiskuti, issaqsi u ħajkollok gwida li mbagħad wieħed dak li jkun jista' jiddeċiedi. Ħajkun hemm ukoll talks, allura anke dak li jkun jista' jattendi għalihom. U hija ċans li għandek il-kulħadd li huwa taħt saqaf wieħed u għalhekk inħeġġuhom biex jattendu. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Ewwin Bonnici mhux biss laqa l-fatt li din il-fiera se ssir kif ippjanat, iżda spjega wkoll li f'Novembru li ġej huwa maħsub illi tittella fiera simili biex tgħin studenti li huma akbar fl-età jażlu l-karriera ta' ħajjithom. Mbagħad ħanamlu oħra iktar tard din is-sena, il-pjan huwa li ssir f'Novembru fejn ngħinu lil studenti jażlu l-karriera tagħhom. Naħseb iktar domanda diffiċli ta' persuna u aħna rridu ngħinu li dak l-istudenti li jażlu l-aħjar karriera tagħhom.